Katrina hija tifla miż-żejtun li tgħix qrib il-Villa Rumana. Dejjem kurjuża dwar x'kienet din il-wesa wara l-iskola sekondarja. Darba nannuha li kien jaħdem it-tarzna, qalilha li hemmhekk kien hemm Villa Rumana li fiha kienu jasru ż-żebbuġ biex jagħmlu ż-żejt. Imma minkejja li msemmija bħala Villa Rumana, qalilha li s-sejbiet juru li hija aktar antika, x'aktarx minn żmien il-Puniċi. Il-kurzita zdiedet u Katrina bdiet tistaqsi ħafna aktar. Il-Villa Rumana fiż-Żejtun idel li kienet maqsuma fi tnejn. Il-parti fejn kienu joqogħdu u l-parti fejn kienu jaħdmu. Is-sit ta' din il-villa kien iħaddem in-nies kemm fl-għeliqi tiegħu kif ukoll fl-għasir taż-żebbuġ biex jagħmlu ż-żejt. Nan, hawn villa l-oħra hawnhekk. Dażgur. Di taż-żejtun ma kienx l-unku villa f'dawn il-ħawi fejn kien jinasar iż-żebbuġ. Alright. Kien hemm oħra żgur lejn bil-żebbuġa, magħrufa bħal ta' kaċċatura. Għajdli iktar fuq l-għasir taż-żebbuġ. Kien ikun għal ħabta ta' Settembru meta kienu jmorru jaqtaw iż-żebbuġ. Kienu jfalfru l-frijaj. Iż-żebbuġ jaqa' l-art, jiġbruh, mbagħad jaħsluh. Wara l-ħasil. Iż-żebbuġ kien jiġi mferra ġo ħawt stond, b'żewġ roti nof stond iduru ġo fih. Bid-dawrin, dawn ir-roti kienu jifqgħu iż-żebbuġ, titneħħa l-għadma u jkomplu jafġuh sakemm jiġi maffeċ sew. Dal-apparat li kien jissejjaħ trapetum, sfortunatament ma nstabux dal-jiet tiegħu fil-villa taż-żejtun. Iż-żebbuġ maffeċ kien jinġabar fi xkejjer. Wara li jintlew, l-iskejjer kienu jitpoġġew fuq xulxin, fuq ġebel apposta. Kanal imnaqqax fit-tont. L-iskejjer imbagħad kienu jitafġu taħt il-pis ta' liva kbira li fit-tarf tagħha kellha trabbixu jiġbi dal-isfel. Il-pressa. Taħt il-pis, mis-żebbuġ maffeġ kien jibda ħireġ likwidu ħadrani, iż-żejt taż-żebbuġa. Dan iż-żejt kien jaqa' fil-kanal tal-ġebla ta' taħt u jinġabar fi ħwad kbar fejn iż-żejt kien jitħalla joqgħod u jiffiltra ruħu. Minn hemm kien jiġi mferra ġo ġorrar tal-foħħar, jgħidulhom anfori lest biex jiġi trasportat. Imma x'kienu jagħmlu nam? Imbagħad kienu jagħmlu ikla ħobż biż-żejt. Permezz ta' karettuni tal-injam miġbuda mill-bejjem tal-ġar, mill-villa kienu jiżlu lejn il-bajja ta' Marsa Xlok, fejn imbagħad il-burdnara kienu jabbu l-anfori biż-żejt biex jittrasportawhom. Dan it-trasport kien isir kemm permezz ta' dgħajja żgħar sabiex jittieħed lejn partijiet oħra ta' Malta u Għawdex, jew inkella fuq xwini li kienu jsalpaw lejn portijiet oħra fil-Mediterran. Fil-port kien ikun hemm kull tip ta' prodott lest biex jaqsam il-baħar bħal ngħidu aħna imbit, żejt u qama. Min jaf jekk fi treqithom lejn il-bajja ta' Marsa Xlok kienu x'jgħaddu sat-tempju biex iqimu lall-aġunu. U hemm ħallu xi biqja żgħira biż-żejt bħala weda jew ringrazzjament. Dan iż-żejt kien jintuża prinċipalment għat-tisir, għall-ikel u biex jixel il-fjamma tal-imsibaħ. Malta minn dejjem kienet magħrufa għall-prodott l-ibnin tagħha u ż-żejt jibqa' wieħed fost l-aqwa. Jista' jkun li għalhekk ir-raħal taż-żejtun ħajsmu isem il-flotta taż-żebbuġ li minnha kien isir iż-żejt.